Il-ħamis li għadda George Hisler għadda mill-ewwel stadju ta' grilling mill-Qorti Ewropea tal-Awdituri b'25 minn 28 membru ta' dan il-Kumitat tal-Parlament Ewropew japprovaw in-nomina tiegħu. Huwa kien innominat biex jieħu l-kariga mill-Gvern f'Jannar li għadda u l-approvazzjoni formali mistennija tasal f'Mejju. Hisler li t-terminu tiegħu bħala Kummissarju tal-Standards f'Malta kien se jispiċċa fl-2023 kien il-persuna li mexxa qatt ta' investigazzjonijiet u rapporti dwar ksur tal-etika minn membri parlamentari u ministri tal-Gvern, rapporti li waslu għal riżenja ta' żewġ membri tal-Kabinett, Rozjan Kutajjar u Justin Caruana. Politiċi oħrajn fosthom l-eks Prim Ministru Joseph Muscat ukoll instabu li kisru l-etika minn Hisler. L-editorjal tal-Independent tas-Sibt ifakkar kif il-ħidma ta' Hisler sabet kritika mill-Gvern. Black Whip tal-Partit Laburista Glenn Bedingfield ikun wieħed mill-ikbar kritiċi ta' Hisler fejn sostna li l-Kummissarju tal-Standards ma kienx qed jagħmel xogħlu kif suppost u kien saħaq li l-Labor ma missux daħħal f'din il-kariga ex-membru parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. L-editur jispjega kif dan kien sar fi żmien meta Hisler kien sab li l-Ministru Carmelo Abera kien kiser l-etika billi uża fondi pubbliċi biex jikkummissjona riklam li kien promozzjoni personali. Dak ir-rapport sussegwentament ma ġiex adottat wara li l-Speaker Anġlu Farrugia iddeċida li jastjeni minn votazzjoni tal-Kumitat. L-Independent tajt li hawn min jaħseb li x-xogħol ta' Hisler fil-konfront ta' nuqqasijiet tal-Gvern u l-kritika li ġab miegħu dan ix-xogħol waslu għan nomina ta' Hisler fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri, meqju sempliċement mezz konvenjenti użat mill-Gvern biex iwarrab mill-irwol il-persuna li kexef ħafna ħażen. Meta mistoqsi dwar dan, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li dan ma kienx il-każ, dan fil-waqt li jibqa' l-fatt li l-mandat ta' Hisler twaqqaf sena qabel skada l-kuntratt. L-editorjal jgħid li bla dubju li issa tqum il-mistoqsija ta' min se jinħatar kummissarju għall standards fil-ħajja pubblika li jista' jinħatar biss b'vot sa mill-inqas 2/3 tal-Parlament. L-Independent tajt li dan se jkun wieħed mill-ewwel testijiet ta' governanza għall Partit Laburista f'din il-leġislatura.